it-tfal li qed inkabru m'għandhomx il-grinta illi jiffaċċjaw il-ħajja kif inhi. It-tfal li qed irrabbu malli jkollhom problema se jmorru għand il-mamma jew għand il-papa u tajjatuhom il-flus. Jew jagħtuhom xi ġrida ta' kiber sar ġufni sar tfajla di. U di tippretendi b'obbligu illi ma tibqattija, illi missier jibqajtija, illi huma jibqgħu jgawdu jixtru l-affarijiet tad-ditta u għaliex? Għax hekk darret tal-mamma, għax inkella ħbib tiegħi. U dal-peer pressure illum nagħtu ħafna iktar attenzjoni minn ħaġa oħra. Issa, meta aħna l-tfal nifmu illi iva għandhom bżonn ukoll jidraw illi l-ħajja mhix kollha wartu żgħar. Għax il-ħajja mhijiex kollha wartu żgħar, imma jekk aħna bleqet jiġri mhux nidħlu aħna ħalli fidi issa niġi nkellmu l-dak issa. Jiena nitkellem mat-tifel li tkellem u jekk jien ma nafx hemm nitgħallem jien l-ewwel, nieħu ftit parental skills. Sewwa, u nara jiena kif għandi issa daqt ngħidha, mhux għax m'għandek skola, għax hawn nista' professjonisti, prejjem li laqas jafu lil uliedhom, għax m'għandhomx ħin għalihom. Ġifieri din hija it-tfal huma ħafna drabi ir-riżultat ta' dak li trabbew fih. Ġieli trabbihom tajjeb ħafna u mbagħad għandek il-famuża kumpanija. Imma jekk inti trabbihom fid-dar b'valuri fejn dawn nisma' li tgħid le għandek dritt. Jekk xi ħadd jitħaq bik u da jien għandek skills ta' x'għandek tgħid u kif għandek timxi biex inti turjhom li inti għandek dritt li ma taqbilx magħhom. Li jekk dawn iridu jmorru u isiru żibel daw over the weekend. Hello? U għajja bella marara kam inti le, ma jien biex nuhu gost. Għaliex jiena irrid nasal f'punt fejn jaqas nirraġuna, fejn nara bniedma ta' integrità kbira matul il-ġimgħa, u mbagħad fil-weekend nara fuq it-tara ċimkien paċe jew post ieħor. Taf kif biflix kun tal-imbit f'idea, jew tal-whisky f'idea, u sħab qed jaħdu l-ritratti. Għax ħbib. Sewwa, u biex nitqu bejnietna. Jew mbagħad illum għandna il-pjaga kbira ta' drogi, għaliex u għax tħoss tieħu dik il-baż u m'għandniex nitkellmu fuq żgħar. Il-kbar għar miż-żgħar. Għar miż-żgħar. Għax iż-żgħar forsi m'għandhomx dik il-maturità. Il-kbar għandhom il-maturità. Il-kbar jagħmlu għar miż-żgħar u mbagħad jaħduha bi kbira. Lejn qed niltaqgħu ma' ħafna adulti li għandhom l-età, mhux il-maturità. Ġifieri li baqgħu tfal kważi. Issa nixtieq nistaqsik. Inti issa qed tiġbed korrelazzjoni mal-fatt li hawn żieda fl-ansjetà mal-fatt li it-tfal mhux qed naħalluhom jitgħallmu kif wieħed għandu jġarrab ċertu problemi. Pereżempju ħanajdlek, il-fatt ukoll għax għandhom affarijiet tali ma jgħinuhomx, il-fatt illum illi daw il-komunikazzjoni tagħhom hija ma' screen. Illum għandna problemi enormi ta' komunikazzjoni, ta' socializing, ta' kif. Għalli xax inti wara l-screen tista' tikdeb minn int, tagħmel false x'ismu għaw. Dik il-ħaġa tal-għajnej li konna qed ngħidu l-ewwel. Li ċkan ħaġa, qed tifhimni. Issa, jekk inti għandek tfal, illi daw qed tħallihom sakemm qed jikbru, tinċithom u inti tivvintalhom u toħolqilhom attivitajiet biex ma jkunux id-dar quddiem laptop, quddiem computer, u tivvintalhom affarijiet jinnaf ta' sports, ta' avventuri. Imma jint pala adult trid tagħtihom dawn, trid tagħmilhom, trid toħloqhom. Qed biex tesponihom daw li jmorru jaraw exhibitions, joħolqu stejjel fuq kull inkwatru li qed jaraw. Illum daw qas issibhom. Jien niftakar ninsuq il-karozza kelli tifla ma kienx taf toqgħod bil-qiegħda, issa jien ninsuq il-karozza u biex nevitala li dida inħarsu naraw l-ewwel sħaba għaddejja u ngħidilha Mart, mela darba kien hemm u nara pereżempju f'din l-sħaba moħħi jkun qed jara ħobża. Mela darba kien hemm furnar. U dal-furnar għamel dil ħobża speċjali. Ngħidilha noriela u trid tkompli l-istorja.
Imma tibqa' dejja. Mbagħad jien niskanta li t-tifla tħobb tikteb u tikteb tajjeb. Jekk dina mindu kienet żgħira. Ħlif ngħidu l-istejjer ma nagħmlux aħna. Qed tifhem? Imma kieku jiena kont nażel li din tifla mqarben u li toħu gost tagħmliha tiegħha mur ġo restorant. Ma ngħidux biss, mur f'restorant. Tara familja ta' 3. Il-mama, il-papa u tifel jew tifla. Il-mama fuq il-papa. It-tifla tipprova. Mama. Papa, fl-aħħar x'jagħmlu? Joħorġu la żewġ mobiles, jew mobile u tablet. All right? Biex jisoddu l-ħalqa wkoll. Inti x'komunikazzjoni qed toħloq dawn jom? Mela tlaqna.